Il-każijiet tal-coronavirus splodew il fuq l-aktar minħabba l-attivitajiet tal-massa u s-sitwazzjoni mhix taħt kontroll għaliex it-tieni mewġa tinsab verament magħna. Kien dan il-qofol tal-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent on Sunday li tratta n-negliġenza tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern Laburista għal mod li bih qed jitratta t-tieni mewġa ta' każijiet ta' coronavirus f'pajjiżna. Is-sitwazzjoni hija kontrollata b'mod mill-aktar tajjeb. Ikkonferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. L-editur qal li kulħadd fil-fond ta' qalbu jaf li bil-ftuħ mill-ġdid tal-ajruport dan kellu jġib miegħu ir-riskju li l-każi jerġgħu jibdew jiżdiedu. Biex tkompli taxxaq, kompla l-editorjal, kien inevitabbli li l-COVID-19 jerġa' jinfirex grazzi għall-irresponsabilità tal-Gvern li jippermetti li jsiru l-avvenimenti tal-massa. Biex issa erġajna koppi kif il-każi attivi sparaw il fuq b'aktar minn 300 każ fi 3 ġimgħat u s-sitwazzjoni kapaċi tkompli tigrava. L-editur saħaq li mhuwiex ġust li l-Gvern ibenġer is-sitwazzjoni billi jgħid li dawn żdiedu bil-wasli ta' immigranti f'pajjiżna għaliex dawn ġew iżolati minnu fih u ma kien hemm l-ebda trasmissjoni lokali. Dan bil-kontra tal-każijiet li ħarġu minn numru ta' skejjel tal-Ingliż, mill-parti li sar f'lukanda ewlenija, minn festa lokali, kif ukoll minn stabilment tad-divertiment f'Paċivil, kif għandna aktar minn 5 clusters magħrufa li qed ikomplu joktru. L-Independent tgħid li l-Prim Ministru ma jistax jiġġustifika li s-sitwazzjoni hija taħt kontroll abbażi tal-fatt li għad m'hemmx pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa għaliex għalkemm il-każijiet irrappurtati dan l-aħħar jikkonċernaw l-aktar dawk żgħażagħ u fl-età medja fi ftit jiem oħra dejjem skont l-editur jintlaqtu wkoll dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà konsegwenzi anki fatali. L-editorjal jappella lill-Gvern biex ikun konxju tal-fatt li kull ma jmur qed joqorbu x-xhur kesħin tax-xitwa u għalhekk is-sitwazzjoni tista' tmur aktar allar bl-istaġun tal-influwenza. L-editorjal jawgura li l-Prim Ministru tgħallem mill-iżball gravi meta fi kliemu qal li l-mewġ jinsab fil-baħar għaliex fil-verità it-tieni mewġa tinsab magħna. Ma nistgħux inbeżżaw lin-nies bil-babaw. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed, flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Intant, brabta mal-ilbis tal-maskri, l-editur jittama li ma jiġi ħadd issa jħabbar li se jagħti xi amnestija bħalma kien għamel Prim Ministru lura f'Mejju li għadda. Min jinqabad bla maskra hemm fuq multa ta' 100 euro kull darba.